Il-bużaq u l-qabru ġew iddikjarati bħala speċi nazzjonali biex bekk ingħaqdu mal-merill, l-arar u widnet il-baħar. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif dan il-pass ittieħed biex flimkien ma' bidliet fir-regolamenti tissaħħaħ il-protezzjoni u jiżdiedu l-penali f'każ ta' abbuż ta' dawn l-ispeċi. Matthew Green McConnell, uffiċjal tal-ERA, qal li għalkemm kien hemm speċi magħrufin bħala nazzjonali, qatt ma kien hemm liġi li tifformalizza dan l-istat u l-protezzjoni tagħhom. Ħafna minn dawn l-ispeċi mhux biss huma indiġeni, ġifieri insibuhom ġewwa pajjiżna b'mod naturali, imma wħud minnhom huma wkoll endemiċi, jiġifieri insibuhom biss fil-Gżejjer Maltin. U allura tajjeb illi il-popju jitgħallem ukoll japprezza il-fatt illi dawn l-ispeċi huma parti mill-identità tagħna bħala Maltin. Is-Sur Green McConnell qal li dawn l-ispeċi nazzjonali iservu ta' ambaxxatura għal pajjiżna. U għaldaqstant, minn barra li tkun indiġena jew endemika, tista' tkun ukoll ta' importanza partikolari xjentifika jew ekoloġika jew ikollha rabtiet kulturali jew storiċi ma' Malta. Dan ifisser li minn barra pjanta, asfur u siġra nazzjonali, pajjiżna għandu wkoll il-qabru li nsibuh biss fil-Gżejjer Maltin u l-bużaq li hija l-unika ħuta li tgħix fil-ma sal-mastru fil-Gżejjer Maltin.